Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazza lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-om eddu nofrudi l-Quddisa għal-Ruħ Joseph u Carmen de Bono. U jew nitħejjew għal din laqa ma' Ġesu billi tolbuh maħfra taħtijietna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitħolbu. Bil-misteru tal-ajt mulej, inti ġeddiet in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellha fil-bidu. U li l-omlejtu bit-tama tal-qawmin għal-ħajja. Aħna winġeddu kull sena it-tifkira ta' dal-misteru. Fiċ-ċekontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw fil-fidi niksbuh b'imħabba bla tmiem ta' fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien għamel qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Sadduċej u mimlija blejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs. Ħariġhom barra u qalilhom morru fit-tempju u xandru lil poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ġrajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbaġġi l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsil kollu tax-xjuħ ta' Iżrael. U bagħat iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'inftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baw imħasbin fuqhom u fuq x'seta ġara. Imbagħad xi ħadd jgħidilhom dawk li intom xħettu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu il-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu. Iżda mhux bil-forza għax huma kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ lill-mulej u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej
tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom, u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu, u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alleluja, alleluja. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda ma jemminx huwa ġa ikkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li jiddawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax l-emmil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hekk fil-qari illum qegħdin naraw mill-ġdid il-ħajja tal-Knisja. U kif nafu dak kollu li tgħid il-kelma ta' Alla u dejjem preżenti. Il-ġrajiet mod speċjali ta' Ġesu jibqgħu dejjem preżenti. U l-istess nistgħu ngħidu għal ħajja tal-ewlenin insara. Ħanaraw ftit dettalji mill-ewwel qari li qrajna llum. L-ewwel sentenza tal-qari tgħid hekk: qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Sadduċej u mimlija b'lejra meddew idejhom fuq l-apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Jekk ikenna nħarsu lejn il-Knisja kemm fuq affarijiet fuq livell żgħir, anke grupp ġa parroċċa, anke bħala parroċċa, anke jekk tidħol ġieli f'ċerta xriki ta' qassisin, ta' reliġjużi, ta' isqfijiet. Waħda mill-aktar affarijiet li twaqqaf mill-ħidma pastorali idi li għandna kemm qrajna fuqha, lejra. Lejra xi tkun? Lejra tiġi meta wieħed jibda jqabbel lilu nnifsu ma' oħrajn. Lejra meta xi ħadd jipprova jiftaħar brix ħaddieħor. Lejra fiha wkoll nuqqas kbir ta' stima lejn anfusna. Għaliex? Għax kull wieħed waħda minna l-mulej preparaha għal xi ħaġa. U kieku kulħadd jiskopri dik il-ħaġa li għalija ġie preparat nistgħu ngħidu sa mill-eternità, il-kol kemm aħna ngħixu f'armonija flimkien. Meta mbagħad wieħed jibda jippretendi, meta wieħed jibda jqabbel lilu nnifsu ma' oħrajn, meta wieħed frok jaqdi lill-Alla jaqdi l-użanza, hekk darba kien hemm persuna li derilha
li fil-festa dejjem taqrit għal-raħal, xi ħaġa żgħira. U kappellan ġdid mar u qal fil-laqa għal jeħtieġ indaħlu nies ġodda u din qalet imma jien inni 40 sena naqra ma marritx aktar lejn il-Knisja. Dawn huma affarijiet tal-imsieken. U wieħed irid joqgħod attent li ma jidħolx f'dejn il-mekkaniżmu. Għax bħalma ġara hawnhekk li dawn l-qassisin il-kbar u s-sadduċej in-nies li suppost kienu qegħdin jippromuovu l-verità, in-nies li suppost kellhom il-mezzi biex jarfu min kien Ġesu u li dan kollu ġej mill-Ispirtu Santu, għażlu l-istruttura, għażlu s-security tagħhom u malli raw ħaġa ġdida provaw jifgawha, tefgħuhom il-ħabs. Però mbagħad fl-istess ħin għalkemm hemm dan l-ostaklu, imbagħad fl-istess ħin wieħed jinnota l-qawwa ta' Alla u l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għalkemm dawn tefgħuhom fil-ħabs, għalkemm sakruhom, għalkemm poġġew l-għassa mal-bieb, l-anġlu tal-mulej ħariġhom u marru reġgħu jipritkaw. Imbagħad kien hemm il-poplu in ġenerali li minħabba fih għadu trattawhom sew għax beżgħu li jħaġruhom. U dan jieħodna meta wieħed ikun jagħmel it-tajjeb anke għas-salm li qrajna. Hekk is-salm beda hekk. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Hekk hemm xi ħaġa sabiħa li aħna tkun xi tkun iċ-ċirkustanza tal-ħajja tagħna ili nsejħu lill-mulej ili nduru fuq. U kull meta nduru leh, kull meta nduru fuq il-mulej, jekk it-talba tkun ġenwina, il-mulej dejjem jismana. U tant jismana li Alla li hu etern bat il-libnu il-waħdini fid-dinja. Kif rajna fil-qari, dik l-istima li jagħti Alla lill-bniedem. Il-bniedem li ma kienx ċert x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, jirċievi bħala don lil Ġesu biex permezz ta' Ġesu nitalmu minn kliemu, nitalmu minn emilu u nitalmu wkoll mill-Ispirtu li ħallilna li qiegħed fil-qalb tagħna. U fuq dan Ġesu ser ikun il-ġudizzju tagħna rajna fil-Vanġelu llum. Il-kriterju ta' x'inhu tajjeb u ta' x'inhu ħażin u dak li jagħmel u għallem Ġesu. U l-essenza għandek il-mentalità tad-dinja fuq naħħa, il-mentalità tal-gwadan, il-mentalità tal-li naħseb fija nnifsi, u mill-banda l-oħra għandek il-Alla li tħobb il-mulej qabel kollox u l-lajrek bħalek innifsek. U b'kull deċiżjoni li nagħmel jien jew qed noqrob law jew qed noqrob in-naħa l-oħra. Żgur li m'hemmx triq tan-nofs, jew waħda jew l-oħra. Kull deċiżjoni li nieħu, anke fuq affarijiet żgħar. Kif jgħid San Ġwan tas-Salib anke l-istess pereżempju wikel. Jien nista' niekol biex nieħu gost u daqshekk, nista' niekol biex li l-ġism nagħtih in-nutrijenti biex inkun kapaċi aktar nagħmel il-missjoni tiegħi. Nista' nieħu ħsieb saħħti biex inkun nieħu ħsieb saħħti u nista' nifissa żejjed fuq id-dejra. Nista' naqdel l-oħrajn fis-servizz fl-għajnuna l-oħrajn u nista' niffoka fuq il-punt tiegħi biex nuri ċerta poter fuq l-oħrajn. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-erf u l-qawwa tiegħu biex din il-kelma li qalilna nożżuha. Issa ħafna drabi aħna skjavi tal-mentalità tad-dinja. Imma dik mi skuża għalina. Rridu mmorru lil hemm, rridu nkunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Ejjew nitolbu fuq dan.
u jissa b'kuraġġ resqu talbna il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Jew inkomplu nitolbu għalina l-kol biex inkomplu nimxu mal-mentalità li tagħna Ġesu. Mentalità ta' mħabba lejh u lejn l-oħrajn u lejn anfusna. Nofrulek ukoll mistirħanin is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fija. Mhux aħna biss bħala Maltin, imma tal-popli kollha tad-dinja li qegħdin maħkuma minn din il-marda jew li għad ikunu maħkuma direttament minħabba l-kriżi finanzjarja li tiġi wara. Nofrulek ukoll il dawk kollha li huma agonija llum, kif ukoll dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb il-morda u l-familjari tagħhom u dawk kollha qegħdin ibatu għaliex qegħdin fid-dar. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salva. Itolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn ejdejk is-sagrifiċċju għat tifħir u l-glorja ta' ismu, għat tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek, Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inta għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubbiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla jedha itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħar tal-disċipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl għaw minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċapontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jidna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Joseph u Carmen, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqassa u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fiha, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejjew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarrafna l-misterji tas-sema, hekk ukoll tbiedu mill-modi tiegħu u timlih f'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru fuq Omna Marija u ngħidu t-talba li talbitna nitolbu minn dan is-santwarju. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-dibbej, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-dibbej, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-dibbej, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Spiritu għaddis li ħlotna, ejja li l-moħda u lilna, jimla bil-grazzja tijek, il-qlub li intħlaqtilna. Jintlaq pardon ta' Allah, li tiqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba, u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqassam seba' doni, intmiet il-leminija, tal-Missier minnu mwiegħed, fik blerf l-snamonija. Ixel bid-daw li sensi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna, bil-mart li fih jitrabba. Bot minna zom li l-għadu, bil-nafis li